The referee Joe Attart, Drota, Wehed, Wehed, Bey, Valletta, u Hibernians, nabżarda najt l-liktar disappuntati u mażgur il-Beltin b'dan id-dro, mux mistenni il-nexilom jakkwistaw l-avversari tagħhom Hibernians. Il-partita kif għadna? Bdiet fuq nota negattiva għal goalkeeper Mario Muscat illi ħabat hemmhekk impatt ma' wiċċu ma' plejer avversarju wara 4 minuti mal-art irkupra kienet ukoll qed jaħsibha biex joħroġ u jagħmel posta lill-kamilleri. Mario Muscat illi rkupra mill-ewwel għaliex fit 8 minuta rajni ħwett dan is-save kbir fuq Omar Sebastian Monasterolo. Mbagħad kellna lill-Andrew Cowen bil-konklużjoni fil-11 minuta fuq Xavier Darmanin, Darmanin li kien stupendillum fil-lasta ta' Valletta u se jkollu x'jagħmel mhux ħażin Polzami biex jikkonvinċi lil nifsu minnu l-goalkeeper numru 1 ta' Valletta. Fit-13 minuta kellna dan l-intervent ta' Adrian Pulis fuq Stefan Giglio, issenjalat mir-referi bħala fallus. U jorta penalti mill-11 metru l-parti tal-li Belti jifirħu għalli Stefan Giglio il-nexilu jiskorja u jagħmel l-iskor Valletta wieħed Hibernians Shane eżattament fil-13 minuta u nofs tal dan il-konfront. Lima gowl Valletta baqgħu igawduh għal biex ngħidu hekk il-maġġor parti assoluta tal-partita. Sfortunatament li hum il-Belti jnexxilhom l-avversari tagħhom jikkonkludu wkoll fix-xibka, eżattament ma' tmiem il-highlights l-ewwel taqsim ukoll ikollna plejer ieħor din id-darba ta' Valletta Stefan Giglio li diġà qed jismana wkoll nikkumentaw dwar dawn il-highlights. Ovvjament wara l-ħajlet fl-ewwel taqsima ninċedu il-mikrofon ta' Milta Sports appunto fil-Mikżon. Valletta baqgħu jippersistu minn kellu hemm xejn dan kien intervent tajjeb għal darba oħra goalkeeper Mario Muscat illi salva appuntu fuq intervent ta' Monasterolo. Monasterolo rċieva dal ballum minn Gilbert Aġus illi prova jagħmel tepin Monasterolo u sab il-goalkeeper Muscat illi wetta safe tajjeb. Nofs jarok kienna din l-azzjoni ta' Julio Cesar Alcorce li bil-konklużjoni tiegħu mbagħad bixxellu impenja lil Xavier Darmanin. Xavier Darmanin li kifadna dejjem kien attent kull ċirkostanza llum. Hibernians baqgħu jippressaw, konklużjoni ta' Lex Dafiu Seħ kompletament barra. Dan l-slalom ta' Andrew Cowen mhux finalizzat għall-aħħar għall-korsi provajat din in-naħa kien hawn il-plejer Edmond Aġus, hawnhekk kien hawn Handsball ċar mhux issenjalat mill-assistent referi Konrad Boġu, hawnhekk fejn Valletta protestaw 2 minuti 3 sekondi fuq il-ħin regolamentari li referi Joe Attart ma saffarx, ċojax, saffar ma ħallix il-Belting għal jispiċċaw deklazzjoni. Jien ngħid li kellu raġuni, referi għaliex dawk iż-żewġ minuti, nirrefek dawk iż-żewġ minuti ma kienx hemm loqwieqaf il-plejers ta' Valletta, Reni Foraċċa u Massimo Grima protestaw.